Ġie ffirmat ftehim li se jkun qed iwitti triq għal proċess ta' parteċipazzjoni ma' tfal milquta minn konflitti tal-gwerra biex titwassal il-vuċi tagħhom. Dan il-ftehim li ħadmet għalih il-President Emeritu Mary Louise Colero Preca bħala parti mill-Malta Foundation for the Wellbeing of Society se jkun qed jassigura li jsiru laqgħat ma' tfal minn komunitajiet differenti li ġew milquta minn konflitti u fiċċew l-ażil f'Malta. Dawn il-laqgħat għandhom lan li joħolqu spazju sigur biex dawn it-tfal jaqsmu l-esperjenzi, jiddiskutu l-bżonnijiet tagħhom u jidentifikaw l-isfidi li jaffaċċjaw. Il-President Emeritu spjegat ma' Net News kemm dawn it-tfal jgħaddu minn affarijiet qabel jaslu f'pajjiż sikur. L-impatt fuq it-tfal huwa kbir. U allura aħna l-kbar u l-awtoritajiet fid-dinja hemm bżonn li nagħtu każ tal-fatt ħalli kista jkun dawn it-tfal tal-anqas jekk irnexxielu morru to safety, ġifieri f'post sigur ikunu wkoll sapportjati. U għalhekk li dan il-ftehim huwa tant importanti għalihom. Qed inħarsu l-qudiem biex permezz tad-diskussjoni mat tfal u l-parteċipazzjoni tat-tfal li jew f'pajjiżna li għaddew mill-esperjenza first hand tal-konflitt inkunu nistgħu ninfurmaw biżżejjed li l-diplomatiċi tagħna ma wkoll inkunu nistgħu anke bil-kollegi tagħna madwar il-Mediterran ninfurmaw ukoll livelli oħra fid-dinja, ġifieri anke livell fuq livell ta' ġnus Magħquda. Skont il-UNHCR kien hemm 832 persuna li waslu Malta bil-baħar fl-2021 u minn dawn 25% kienu tfal mhux akkumpanjati u separati minn ġenituri l gwardjani tagħhom. Mijiet ta' tfal waslu pajjiżna minn żoni ta' kunflitt bħal Palestina, is-Sirja u anke l-Ukrajna.